Rappreżentanti ta' qdiet volontarji li jirsistu għal-festi ingħataw fondi bl-iskema Wirt Artistiku tal-Kunsill Malti għall-Arti. Din l-iskema għandha lan tipprovdi appoġġ għal proġetti proposti minn organizzazzjonijiet volontarji li tul is-sena kollha jaħdmu biex jippreparaw iċ-ċelebrazzjonijiet tal-festi f'Malta u f'Għawdex. Il-fondi li tqassmu b'din l-iskema jgħinu fi programmi ta' tagħlim u taħriġ mużikali, restawr ta' opri u arkivi, investiment f'teknoloġiji u sistemi amministrattivi, titjib fl-ambjenti tat-tagħlim tal-mużika, investiment fis-saħħa u s-sigurtà fil-kmamar tan-nar, disin manifattura taħriġ u restawr ta' armar artistiku semi-permanenti bħal pedestalli, trofej, pavaljuni u bandalori. Il-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, Luke Dalli, qal li l-Festa Maltija hija waħda mill-aktar espressjonijiet ħajjin tal-kultura Maltija u li dan il-wirt jinżamm ħaj bis-saħħa tal-impenn kontinu tal-volontiera u l-għaqdiet fil-komunitajiet. Żied jgħid li l-Kunsill huwa fid-dmir illi appoġġja l-Festa Maltija li ftit ta' xhur ilu ngħatat saħansitra titlu ta' wirt intanġibbli tal-umanità mill-UNESCO. B'dan il-fond tajna €1,000,000 lil 77 organizzazzjoni jew każin tal-banda sabiex itejbu l-infrastruttura tagħhom u jtejbu anke l-operat tagħhom. Aħna gburin u kuntenti immens li nistgħu nagħtu l-kontribut tagħna sabiex il-Festa Maltija tibqa' tgħix anke fil-futur. Il-Ministru għall-Kultura u Bonnici wara l-fehma li dan l-investiment jara fil-ħidma kontinwa tal-għaqdiet volontarji li jżommu dawn it-tradizzjonijiet ħajjin. Żied jgħid li l-iskema Wirt Artistiku hija wkoll turija ta' kif il-politika kulturali qed tissarraf f'appoġġ konkret għall komunitajiet u appoġġ lil proġetti li jsaħħu l-wirt, l-aċċessibilità u l-parteċipazzjoni kulturali f'kull lokalità. Sejħa oħra għal din l-iskema ser toħroġ fit-tieni nofs tas-sena biex jingħata ċans li l-għaqdiet volontarji oħra li jaħdmu għall-festi jibbenefikaw minn għajnuna finanzjarja.